Fl-iskejjel kollha ta' Malta Għawdex ġie organizzat il-Jum Nazzjonali tal-Isport li matulu eluf ta' studenti inaqdu flimkien f'attivitajiet diversi bil-parteċipazzjoni tal-edukaturi. Apparti jum ta' attività sportiva din il-ġurnata servit ukoll biex issir promozzjoni tal-importanza tal-attività fiżika fl-iskola. Waqt żiara fl-iskola tal-primarja ta' San Ġwan fejn kienu għaddejjin diversi attivitajiet sportivi, il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima tenna li rridu li s-soċjetà tkun konxja tal-importanza tal-attività fiżika u li tipparteċipa b'mod aktar attiv f'attivitajiet sportivi u fiżiċi. L-isport li tant huwa importanti għall-aspetti ta' saħħa mentali, aspetti ta' saħħa fiżika, imma fuq kollox għal dak li huwa l-iżvilupp sħiħ ta' tfal tagħna. Nemmnu li l-isport huwa parti sħiħa u integrali mill-edukazzjoni ta' wliedna u allura bil-fatti irridu naraw l-isport ġol l-iskejjel tagħna. Sport Malta għandha diversi inizjattivi marbuta mal-promozzjoni tal-isport u l-attività fiżika, fosthom il-kampanja Be Active u l-Ġimgħa Ewropea tal-Isport li tellat aktar kmieni dan ix-xahar. Waqt dawn l-attivitajiet ġew infakra l-investimenti li qed isiru fl-ispazji miftuħa tal-iskejjel bi proġetti kontinwi ta' riabilitazzjoni ta' ground sportivi bilan li tittejjeb l-infrastruttura sportiva fl-iskejjel tal-istat kemm għal skopijiet ta' rikreazzjoni kif ukoll biex titjib il-livell tal-edukazzjoni sportiva. Fost il-proġetti li ġew implementati sar xogħol ta' terf artifiċjali ġdid fl-iskola sekondarja tal-Imrieħel u fl-iskola primarja ta' Ħalkirkop b'investiment li qiegħed isir ukoll fl-isfond tal-politika nazzjonali biex tkun indirizzata l-obeżità fost it-tfal u biex titrawwem ukoll kultura sportiva fost it-tfal. Matul dawn is-sentejn twettqu diversi proġetti ta' faċilitajiet sportivi f'diversi skejjel b'investiment ta' madwar €1,000,000. Żewġ proġetti maġġuri oħrajn mill-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' għada relatati mal-isport u mal-kumpless sportiv fl-Iskola Sekondarja ta' Santa Luċija li kien inawgurat fl-aħħar jiem. Dan l-investiment laħaq l-4.6 miljun euro u l-bini ta' ground ġdid tal-futbol fil-kumpless edukattiv tan-Naxxar sar b'investiment ta' madwar 14.3 miljun euro.